Wara li ħabbar li temm il-karriera politika tiegħu, l-eks kandidat tal-Partit Nazzjonalista Ivan Bartolo irreżenja wkoll minn konsulent tal-Business Development tal-Partit Nazzjonalista. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu ma' The Malta Independent qalu li Ivan Bartolo prova diversi tentattivi sabiex jitkellem mal-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista u jispjegalhom l-istrateġija u jibda jaħdem fuqha. Bartolo jidher li ħadin id-deċiżjoni li jitlaq mill-politika wara nuqqas ta' interess mill-uffiċjali tal-partit li implementaw l-istrateġija tiegħu. It-tluq ta' Bartolo mill-politika wasal 6 xhur biss wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ħabbar li Bartolo kien se jkun responsabbli minn business development fil-Partit Nazzjonalista. Konsulent fil-business development. Jiena flimkien ma' Pierre tkellimna tul daw l-aħħar ġranet u ġimgħat għax konninna għaddejjin b'din il-pjanifikazzjoni u kuntent ngħid illi aċċetta wkoll Ivan Bartolo illi huwa diġà midħla tal-partit kandidat tagħna illi wkoll ikkonfermanna li aċċetta illi jkun illi jkun qed jieħu ħsieb din il-funzjoni immexxi u jillidja din il-funzjoni ta' business development fil-Partit Nazzjonalista. Iżda jidher li Delija u sħabu tal-amministrazzjoni ma ridux jisimgħu l-istrateġija ta' Ivan Bartolo li waqgħetlu żokortu fil-qasam tan-negozju. Ivan Bartolo kien ikkontesta l-aħħar elezzjoni ġenerali u kien tħajjar li jikkontesta wkoll għall-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Iżda minflok għen lil Alex Perici Kalascione li kontesta l-kariga. Fil-fatt, Perici Kalascione kiteb kif it-tluq ta' Bartolo mill-politika hija telfa kbira fil-waqt li ringrazzjah għall-ħidma tiegħu. Perici Kalascione kiteb ukoll kif l-unika interess li kellu kien li jgħin u ma kellu l-ebda interess personali ieħor. Fost il-messaġġi ta' awguri li rċieva Ivan Bartolo kien hemm dak tal-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo, b'waħda mill-partitarji nazzjonalisti tikteb x'ħasra. L-aħbar ta' Ivan Bartolo komplit toħloq aktar disgwit u reazzjoni ta' rabja fil-Partit Nazzjonalista, kif persuni meqjusa validi għall-partit mhux jitħallew jaħdmu fil-Partit Nazzjonalista immexxi mill-kap Adrian Delija.